Malta tibqa' mal-ewwel 50 pajjiż madwar id-dinja fir-rata ta' kompetittività. Rapport dwar il-kompettitività globali li għadu kemm ġie ppubblikat mill-Forum Dinji Ekonomiku juri li Malta tinsab fis-47 post minn 144 pajjiż. Minkejja li Malta naqset bi ftit il-pożizzjoni tagħha 28 pajjiż l-Unjoni Ewropea, Malta tinsab fi-18 post. Minn fost il-pajjiżi kollha Malta tinsab fil-65 post fl-ekonomija makro. Malta tinsab fuq quddiem ukoll fl-edukazzjoni primarja u fil-kwalità tas-saħħa. Fis-qarrija l-Ministru għall-Ekonomija, Investiment u Intrapriżi żgħar Chris Cardona qal li fix-xhur li ġejjin inizjattivi ġodda u innovattivi se jkunu żviluppati biex jagħtu spinta lin-negozji ġodda kif ukoll biex innaqsu l-burokrazija. Fost dawn l-inizjattivi hemm programm li se jgħin lin-negozji ġodda u li se jkun imħabbar fi żmien li ġej. Permezz ta' dan il-programm negozji se jkunu finanzjati biex imbagħad iroddu lura skont is-suċċess miksub. Il-Ministru sostna determinazzjoni li jwessa s-servizzi provduti mill-Business First bilan li jipprovdi one-stop shop għall intrapriżi żgħar u b'hekk titnaqqas iktar il-burokrazija eżistenti.